Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ltaqa' ma' grupp ta' studenti tal-MCAST sabiex jisma' direttament minn għandhom dwar is-sitwazzjoni li għaddejjin minnha bħalissa. Adrian Delija saħaq li l-istudenti kollha ser isibu l-Partit Nazzjonalista spalla ma' spalla magħhom sabiex jaraw li d-drittijiet tagħhom jiġu rispettati. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għalli fejn tidħol edukazzjoni m'għandix tidħol politika, jidħol biss il-futur tal-istudenti. Wissa ħansib mezz ukoll biex nintaqa' mat-teachers ukoll, mal-allima ukoll, u nagħmel appell lill-gvern ukoll biex fis-settur tal-edukazzjoni ma nikkonċentrawx biss fuq l-American University of Malta, ma nikkonċentrawx biss kif ħanamlu il-flus mill-spekulazzjoni tal-art, imma naħsbu fl-istudenti. Naħsbu fl-MCAST fejn hawn eluf ta' studenti li għada petada irridu jkunu huma li jkunu ċittadini ta' għada li jmexxu il-pajjiżna wkoll. Fil-qorti, tnejn filgħodu beda jinstema' l-mandat ta' inibizzjoni li resqet it-tmexxija tal-MCAST fil-konfront tal-Union tal-Allima l-MUT biex twaqqaf id-direttivi li ordnat. Bħalissa l-istudenti tal-MCAST spiċċaw vittma ta' sitwazzjoni mhux solvuta bejn it-tmexxija tal-kulleġġ u l-Union tal-Allima l-MUT. Dan wara li l-MUT kienet ħabret diversi direttivi li fost l-oħrajn jinkludu strajk ta' xi sigħat u ma jarawx emails mibgħuta mill-istudenti. Din il-kwistjoni qed toħloq pressjoni fuq l-istudenti hekk kif dan kollu qed iseħħ biss ġimagħtejn qabel l-eżamijiet. Preżenti għaż-żjara li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-President tal-Kunsill tal-Istudenti tal-MCAST, rappreżentant tal-Għaqda Studenti Demokristjani Maltin l-SDM u rappreżentant tal-Għaqda PALS, flimkien ma' numru ta' studenti. Magħhom Adrian Delija tkellem dwar il-ħsibijiet tagħhom li mhux ħalluhom jistudjaw hekk kif waslu ftit jiem il-bogħod mill-eżamijiet. F'din l-okkażjoni qegħdin flimkien ukoll għaqdiet oħra iżgħar ta' studenti differenti illi flimkien ingħaqdu biex jissapportjaw it-teachers tagħhom lill-allima. Il-preokkupazzjoni tagħhom illi anka waqt l-eżamijiet inqala dan id-disgwit fejn uħud minnhom minflok qed jikkonċentraw fuq l-istudji tagħhom l-istudenti qegħdin isegwu dak li qed jiġri l-qorti għax preokkupati sa jiġri nhar l-erba'. Il-ġimgħa li għaddiet l-istudenti tal-MCAST organizzaw anke protesta paċifika biex isemmaw leħinhom biex minħabba d-disgwit bejn it-tmexxija tal-MCAST u l-allima huma ma jispiċċawx il-vittma.